Il-MEPA tkompli tieħu azzjoni biex twaqqaf l-illegalitajiet u l-irregolaritajiet. L-erba' filgħodu uffiċjali tal-MEPA marru fi triq ir-Ramija s-Siġġiewi natfu għalqa li tinsab qalb bini residenzjali. Is-sit beda juża l-art biex jaħżen oġġetti skartati sakemm jara x'jista' jieħu minnhom. Dan mingħajr il-permessi neċessarji u minkejja li s-sit kien ilu infurmat mill-2009 biex jaqaf jagħmel użu mhux permess mill-art tiegħu huwa njora twissijiet tal-awtorità. Fi kliem il-perit Elix Borg, direttur tal-infurzar fih dan il-MEPA, kien għalhekk li l-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar ma kellha ebda għażla oħra dik li tieħu azzjoni konkreta. Novembru tal-2009 inħarġ l-enforcement notice ġi kellu ordni biex ibattal, baqa' ma battalx. Iktar kmini din is-sena bdejna ntuħ avviż li isma' ġejjin jekk mhux ħadd battal inti, ġejjin direct action li qed nagħmlu llum fil-fatt u kelli nifrar Marzu, April, Mejju, Ġunju. Baqa' neħħa xi affarijiet, però baqa' ħafna affarijiet kif qed taraw u issa żmien deċidejna li naġixxu. Impjegati tal-awtorità damu ġurnata sħiħa jaħdmu biex inatfu l-għalqa fis-Siġġiewi fejn instabu minn computers, sevetturi u inġenji kbar. Dawn kienu qed joħolqu inkonvenjent lir-residenti tal-madwar u kienu diversi l-ilmenti li rċevit il-MEPA dwar dan il-każ. Il-MEPA tajt li fil-jiem li ġejjin se tkompli tieħu azzjoni konkreta kontra l-illegalità, partikolarment f'każijiet fejn ikunu affettwati ħażin iċ-ċittadini u l-ambjent.